Il-programm Profili tal-lejla joħodna fuq il-Gżira Awċija fejn fost l-oħrajn se niltaqgħu ma' personaġġ ġdid, però il-ħidma tiegħu, il-ħidma fil-komunità Awċija dejjem kienet u fatt li dejjem se tibqa'. Se nsegwu feature dwar dan il-personaġġ u mbagħad wara niltaqgħu mal-persuna per se. Għal-programm Profili tal-lum għandna l-isem ta' Dun Anton Tewma. Għal uħud kien isem mhux ġdid qabel ma ismu feċ li se jkun l-isqof ta' Għawdex. Anzi għal ħafna dan is-saċerdot kien dak il-persuna li jen b'xi mod jew ieħor fir-riforma tagħhom jew ta' uliedhom. Ħafna kienu jafuh ukoll bħala welder jew dak il-persuna li kull ħaġa li tiġi taħt idu jew se jsolvija jew se jarma. Insomma, magħruf ukoll bħala qassis tas-sena. L-isqof ta' Għawdex twieled fil-11 ta' Jannar tal-1964 fix-xara Għawdex, familja deskritta bħala waħda sempliċi u reliġjuża bin Ewkaristu u Salvina, ġenituri ta' 4 wlied. Fit-tfulija huwa kien abbati u wara li attenda l-iskola primarja tax-xara kompra l-istudji tiegħu fl-iskola sekundarja tas-Seminarju Minuri tal-Qalb ta' Ġesu. Aktar tard beda l-istudju tal-filosofija u teoloġija fis-Seminarju Maġġuri ta' Għawdex. Matul is-sena intermedjarja huwa ħadem l-Awstralja bħala welder, fabbrika li tispeċjalizza f'sistemi tal-misħun. Kiseb il-liċenzji ta' welder u ta' electrician. Ġie ordinat saċerdot nhar il-25 ta' Ġunju tal-1988 mill-Monsinjur Nicol Kawki, l-isqof ta' Għawdex ta' dak iż-żmien. Intbagħat Ruma fejn beda l-missjoni tiegħu bħala vigarju parrokjali tal-parroċċja ta' San Ignazju ta' Antjokja li dakinhar il-kappellan tagħha kien Monsinjur Giuseppe Attart. Dun Anton kompla l-istudji tiegħu fl-Università Pontificia Salesiana imnejn kiseb il-baċċelerat fix-xjenzi tal-edukazzjoni u liċenzja fil-metodoloġija pedagogika. Huwa baqa' jaħdem fid-Djoċesi ta' Ruma sal-1997. Fl-istess sena Dun Anton ġie msejjaħ lura Għawdex u nħatar bħala rettur tas-Seminarju tal-Qalb ta' Ġesu, missjoni li wettaq għal 10 snin sas-sena 2007. Dun Anton ħaddan f'qalbu l-Istitut tal-Familja Papa Ġwani Pawlu II fil-Belt Victoria u kien responsabbli mill-kura pastorali taż-żona madwar l-istitut kif ukoll għalliem fis-Seminarju Maġġuri. Minn barra l-ħidma pastorali fiż-żona ta' madwar l-Istitut tal-Familja, parti kbira mill-ħidma ta' Dun Anton hija marbuta mal-familja. Il-ħidma f'kollaborazzjoni ma' numru kbir ta' koppji animaturi fit-tħejjija u fl-organizzazzjoni tal-kursijiet tal-arajjes. Il-ħidma fl-imkien ma' koppji oħra fil-formazzjoni kontinwa tal-familji kif ukoll fil-ħinijiet ta' counseling għad-dispożizzjoni ta' familji f'diffikultà. Fi 17 ta' Ġunju 2020 kien hemm tħabbira uffiċjali li l-isqof il-ġdid tal-Gżira Awċija se jkun Dun Anton Tewma. Il-ġimgħa 21 ta' Wissu saret il-konsagrazzjoni episkopali ta' Monsinjur Anton Tewma. Fis-16 ta' Settembru l-isqof Anton Tewma għamel l-ingress solenni tiegħu fil-Katedral tal-Assunta bħala l-isqof il-ġdid ta' Djoċesi. Dan wara li l-konsagrazzjoni tiegħu bħala isqof kienet saret fir-rotunda arċipretali ta' San Ġwan il-Battista fix-Xewkija minħabba restrizzjonijiet brabta mal-coronavirus.
Wara dak il-feature dwar il-profil tal-lejla, issa għandna ħdejna il-Monsinjur l-Eċċellenza tiegħu Anton Tewma l-Isqof il-ġdid ta' Għawdex. Insellimlek lejla tajba u grazzi. Insellimlek lilek u lit-telespettaturi kollha. Grazzi mill-ġdid tal-li il-qajtna fost l-awċin, ejja ngħidu hekk. Sensasik bl-ewwel domanda li forsi ħafna jsaqsu lek, però kif ġietek il-vokazzjoni ta' saċerdozju u jekk forsi kien hemm xi personaġġ, xi persuna, xi saċerdot li jispirak jew li resqek iktar viċin is-saċerdozju? Twelidt familja reliġjuża il-kbir minn 4 aħwa u minn meta kont żgħir kont dejjem qrib tal-Knisja, dħalt anki abbati. Imbagħad sintenni mhux hekk meta tidħol fl-adolescenza tibda tagħmel ħafna esperjenzi, allura barra l-esperjenza ta' abbati kien hemm esperjenzi oħrajn normali, kont nilgħab il-futbol, kont direttant ta' ħafna affarijiet, jiġifieri sa meta kont żgħar naħdem ħafna bidejja. Imbagħad kont il-mużew ukoll, imbagħad meta ġejt biex niddeċiedi qisu kont minn dejjem qisu din is-sejħa din l-għażla hekk tas-saċerdozju issa kienet xi ħaġa li minn dejjem ħassejt hekk profonda ħafna fija. U kont qisu fid-dubi jekk nibqax fil-mużew jew inkella nkunx mhux seminarju mhux għas-saċerdozju. U mbagħad għażilt li mmur għas-saċerdozju. Sintendi kien hemm ħafna nies illi kienu importanti f'ħajti illi ispirawni f'din il-vokazzjoni. Is-saċerdoti li kont qrib tagħhom ħafna, jiena twelidt fix-xara fil-parti tan-naħa t'isfel, in-naħa tan-Nażarien, u allura hemmhekk kien hemm saċerdoti wieħed minnhom kien anzjan, ċertu Dun Ġwan Galja minnu ftit kbir, ma speċjali mix-xara jiftakru tajjeb, kien saċerdot sieket imma kien disponibbli ħafna. U din is-skit tiegħu, din l-imħabba tiegħu, din is-sempliċità tiegħu kienet tolqotni minn dejjem hekk. Għalija kien qisu misteru dan, misteru ambulanti, misteru jimxi fit-triq. U flimkien miegħu kien hemm saċerdoti oħra, kien hemm saċerdot ieħor Dun Salf Sultana li huwa jiġi minni wkoll xi ħaġa lura qisu kont nitkellem miegħu, kont nitkellem miegħu ħafna, kont nieħu direzzjoni spiritwali minn għandu u fl-aħħar iddeċidejt li mmur is-seminarju. Kienet sintendi matul it-triq tas-seminarju kien hemm id-diffikultajiet kollha li jkollu żagħżugħ biex jagħmel għażla bħal din. Mill-bidu sal-aħħar li talijena li kienet għażla kumbattuta ħafna, tant li mbagħad meta kont jien responsabbli tal-formazzjoni, issu kelli dejjem l-idea li jekk saċerdot meta kien is-seminarju kellu l-kumbattimenti tiegħu u speċi rifletta tajjeb fuq l-għażla li se jagħmel, hekk inħoss li mbagħad l-għażla tkun xi ftit jew awtentika matura. Jekk ma jkollhomx diffikultajiet f'dak iż-żmien, kont nippreokkupa ruħi, kont nara kif nagħmel biex nivvintawhomlhom id-diffikultajiet. Jiġifieri għax inħoss li hija għażla li titlob. Naħseb permezz ta' forsi l-isfidi tinduna wkoll jekk int tagħmilx l-għażla tajba jew le. Ekku, sintendi bħal kull għażla oħra fil-ħajja, jiġifieri ma propju għalhekk għax kull għażla fil-ħajja għandha challenges tagħha, allura anki s-saċerdozju u l-ħajja reliġjuża għandhom iċ-challenges tagħhom. Jekk xi ħadd jidħol is-seminar u ma jkollux problemi, jiena għalija problema kbira. Fost l-oħrajn issa semmejt li inti kont abbati. Kif tiddeskrivi t-tfulija tiegħek u inti qed ukoll li kont forsi anke tagħmel xi ħaġa b'idejk, ġifieri kont tagħmel xi pasturi jew hekk fil-ma sens. Fit-tfulija tiegħi jiena sibt nies li għenuni noħroġ il-kreattività kollha li kelli. Allura sibt nies li ħallewni nagħmel. Ibda mid-dar, ġifieri fid-dar jien kont nara lil missieri kien miedem kreattiv jieħu l-inizjattiva, ġifieri kien imitti idejha għal kollox. Ġifieri jekk hemm problema ta' dawl fid-dar, jekk hemm problema ta' ilma, jekk hemm injam x'isir, ġifieri kien anke l-karozza, ġifieri jiena nisimgħu jgħid il-missieri jisma' meta l-karozza tagħmel il-ħsara, l-ewwel ipprova arranġaha int imbagħad hu dant il-mekkanik. Kien jgħidli meta tieħu dant il-mekkanik, oqgħod ħdejh biex tara x'inhu jagħmel ħalli darb'oħra ma tieħodix. Ħalli titgħallem. Jiġifieri eżatt, ħalli titgħallem. Trabbejt ftit dan l-istil jien hekk ta' ħajja sempliċi ma fl-istess ħin
ħajja sabiħa, jina li tfurija sabiħa ħafna. Kellna ċans imbagħad fejn konna fil-Knisja noħorġu l-kreattività kollha tagħna fejn jidħlu pereżempju plays, inizjattivi ma' tfal, attivitajiet. Konna norganizzaw ħafna, ġifieri kien hemm żgħażagħ oħrajn li konna naħdmu flimkien u kienet għalina kienet esperjenza tassew sabiħa. Meta inti issib ambjent fejn tista' tagħmel dak li tieħu gost tagħmel u mingħajr ma ssib ostakli, anzi ssib min jinkoraġġik, allura naħseb li bil-mod il-mod toħroġ mill-karattru tiegħek dik il-kapaċità, dik il-kreattività li mbagħad isservika iktar il-qudiem. Monsinjur, nafu illum ħarġet tajdu fil-beraħ li inti taħdem bħala welder ukoll. Minn fejn ġietek, rajdu din il-professjoni, il-vokazzjoni, dik it-tip. Jekk tħares lejn hawnhekk minn qed jarana u jaf fejn qegħdin, jiġifieri jekk tħares lejn hawnhekk, jiġifieri hawnhekk ftit daħlu ħaddiema jagħmlu dan ix-xogħol, il-parti kbira tax-xogħol għamilnieh mhux xi waħdi, imma għamilnieh flimkien ma' ħafna volontieri, jiġifieri u jien kont nagħmilha pont li minn mis-sopraporta li qed taraw hemmhekk il fuq kont nitla' jien biss, jiġifieri biex hekk għandu jweġġa' xi ħadd inweġġa' jien. Jiġifieri ż-żeba tas-saqaf, iż-żeba ta' kull ma hawnhekk, jiġifieri dak kollu kważi biex ma ngħidx kollu kemm hu, imma naħseb li 80% għamiltu jien, jiġifieri fil-għoli. Allura, jiġifieri x-xogħol tal-idejn jiena nħossu importanti ħafna għall-bniedem, għal kull bniedem, mhux għall-bniedem li jaqla' il-flus bix-xogħol tal-idejn biss, għax naħseb li huma potenzjalitajiet li l-mulej tagħna u xekk il-ġisem tal-bniedem huwa don bir-rigal kbir ta' Alla. Li jekk għalhekk jiddispeċini pereżempju minn il-ħin, il-parti kbira tal-ħin jgħaddih pereżempju biss fuq il-kompjuter. Hija ħaġa tajba, ħaġa sabiħa, imma kemm hemm potenzjalitajiet fil-ħajja tal-bniedem li mbagħad jibqgħu frustrati. Allura mbagħad titmur tagħmel training, titmur tiġri, tara kif tagħmel biex tipprova tibbilanċja għax inkella l-ġisem stess jirribella, ma jħux gost. Mhux hekk aħna maħluqin biex nagħmlu ħafna affarijiet, mhux ħaġa waħda biss. Ġili kellek fost l-oħrajn fejn taħseb li ġej persuna jkellmek għal xi parir ta' saċerdot. Però jitolbok biex tagħmel xi ħaġa oħra dwar welding, ngħidu hekk. Ġili kellek esperjenza bħal di fejn jekk li sibtini daqqatita hawnhekk flok. Hawnhekk qatt ma ġrat li ġifieri r-rol ta' assis hawnhekk kien ċar ħafna u ġifieri anzi kulħadd kien qisu jimmeravilja ftit ruħu li jiena hekk meta jarawni mċappas jew mżelleġ bit-tajn jew bis-siment jew insomma. Ġifieri ngħid ara dan il-qassis speċi u x'hekk talqot ftit lajn. Però niftakarni meta kont l-Awstralja u kont nagħmel ġifieri kont xogħol l-Awstralja, kont diġà seminarju aħna hawnhekk fil-formazzjoni tagħna għandna sena ngħidu l-sena intermedja, ġifieri tagħmel sena barra mill-kors tas-seminarju u tagħmel esperjenza. Niftakar meta kont l-Awstralja, jien għamilt tal-Awstralja fejn ħadd propju l-liċenza ta' welder hemmhekk. Imma mbagħad kont nispiċċa ġifieri għand sħabi l-ħaddiema l-Maltin, l-emigranti Maltin, nispiċċa ngħaddi d-dawl nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd, ġifieri fil-weekends kienet tkun verament esperjenza sabiħa x'imbagħad mid-dawl tal-elettriku kont dejjem ngħaddi għad-dawl tal-Vanġelu, ġifieri qatt ma kont inħallihom xejn. Kont amalgamhom torbothom. Ħafna, għax dawk importanti t-tnejn, anzi, il-Vanġelu wisq iktar importanti id-dawl tal-intelligenza u d-dawl tal-ispirtu li jtina l-Vanġelu wisq iktar importanti mid-dawl, ġifieri dak jagħti is-sens veru tal-ħajja. Eċċellenza, kif ħatta ejja ngħid id-deċiżjoni u s-sejħa biex inti tkun id-disa isqof ta' DOTC. Il-ħsieb ġeli telali, speċi jista' jkun jiena nkun wieħed minn dawk li ġieli tela l-ħsieb. Imma qisu sinċerament qisu dejjem kont nipprova nwarbu b'sinċerità kbira. U allura qatt ma ħsibt li se nsib jew aħjar qatt ma ħsibt kif se nkun meta nsib ruħi f'din il-pożizzjoni. Allura għalija kollox ġdid bħalissa. Id-deċiżjoni ħatta biex ngħidu hekk ħatta kważi hawnhekk f'dal-post insomma. Niftakar sejjaħ l-innunzju u jiena l-innunzju kont tlabtu qedtlu smetlu jekk jogħġbok tini 3 ijiem biex naħsibha. Għalli le, għalli jinsen nibgħat issa lill-Papa li kollox qedtlu le. Ġifieri qedtlu le ma tagħmilx hekk. U sraqtlu għal menu 24 sija, hekk kien id-diskors. Ġifieri
U kien ippreokkupat li s-senejt le. Tant li dan jista' jiġdu l-isqof Marju aktar minni, tant li ċempel l-isqof Marju biex ikellemni. Għalli jiprofa jikkonvinċik jekk kien hemm bżonn. ċempil l-isqof Marju kont hawnhekk meta ċempil li jgħetlu iva tlu sa nitkellmu le għal il-lejla, tiġi l-lejla nitkellmu l-lejla. U jiena kif ġejt minn in-nunzju bqaj ġejjaw u hemmhekk hemm l-istatwa tal-qalb ta' Ġesu u dak iż-żeba ta' wara, dak iż-żeba tad-deb ta' wara, dak għamiltu dakinhar propju li n-nunzju ġifieri waqt kont qed nisboħ hekk u waqt li qed nisboħ ġifieri qed nirrifletti u naħseb u ngħid isma' imma x'inhu l-aħjar li jsir, imma x'nagħmel x'ma nagħmilx. U l-idea b'mod sempliċi ħafna kienet qed tissa jekk il-lejla norqod, jekk bil-lejl norqod, ma ngħidx le. Jiġi d-deċiżjoni ma kienx nejtiva, imma jekk il-lejla norqod mal-lejl ma ngħidx le. U speċi mbagħad tkellimt ma' l-isqof Marju fil-għaxija, inkun sinċir ħafna, jiġifieri dan li tkun isqof tista' teħodha bħala prestiġ jew tista' teħodha bħala awtorità jew bħala poter, dak qiegħed hemm. Qiegħed hemm ukoll, jiġi ma nistax ngħid li mhux qiegħed hemm għax inkella. Però sinċerament jien naf li tħalt għax-xogħol. Jien naf li tħalt biex lil dak li hemm wara jista' jkun inwasslu ma' kull imkien. Għaliex għax dak ta' veru, għax dak sabiħ, għax dak m'hemmx aqwa minnu, m'hemmx aħjar minnu, u meta l-bniedem jakkwista lil dak, inħoss li jkun akkwista l-iktar li jista' jakkwista. Jiġifieri sinċerament hekk inħoss li din l-iktar ħaġa li buttatni biex nintefa' għax-xogħol. Nista' nassigurakom li huwa xogħol u xogħol. Eċċellenza, kemm faċli int issa bħala isqof tibqa' viċin il-komunità. Qed naraw li qed jirnexxilek mhux ħażin, imma kemm faċli. Sinċerament jien nixtieq nipprova nibqa' f'kuntatt kontinwu man-nies. Ma nafx kemm se jkun faċli għax jiena qatt ma kont isqof qabel, jiġifieri din l-ewwel darba. Allura ma nafx kemm se jirnexxieli, imma nittama li jirnexxieli, nixtieq verament nibqa' persuna aċċessibbli, jiġifieri li jistgħu jilħquk, mhux persuna li ma jilħqukx. Naf li il-ħejn huwa dak li hu, allura mhux se jkun possibbli li nibqa' available bħalma kont qabel għax l-affarijiet tant kibru u tant l-impenji tant huma varji issa differenti minn qabel. Però nipprova nagħmel il-ħila kollha tiegħi biex kemm jista' jkun nibqa' s-servizz ta' kull persuna. Qabel li bdejna din l-intervista ħaqna kumment ta' Francesco Pio Attart. U għalina fost l-oħrajn frażi li tħobb tuża u kif ukoll l-esperjenza tiegħu u tiegħek bħala rettur fis-seminarju tar-Rabat. Ara ftit din il-klip u mbagħad wara niddiskutuha. Frażi naħseb l-iktar frażi li nisimgħu jgħid u tolqotna ħafna hi li Ġesu Kristu huwa l-ikbar ġid li l-bniedem jista' jkollu. U mhux biss nemmen li jemmina din il-ħaġa imma fil-ħidma tiegħu magħna u ma' ħafna nies li jiltaqgħu miegħu din jgħixha fil-prattika u verament jipprova bil-persuna tiegħu, bil-pariri li tihom, bis-sens anke ta' paternità tiegħu jurihom li Ġesu Kristu jixtieqilhom tassew il-ġid. Bawxata, jiena lil Duranton sirt nafu l-ewwel darba meta wara l-estate l-istudju tiegħi tas-sixth form kont għamilt it-talba biex nidħol is-seminarju għaliex kont imħajjar biex insir qassis u Duranton kien ir-rettur is-seminarju dak iż-żmien. Konna nibżgħu minnu għaliex ir-rettur dejjem iġiblek ċertu istituzzjon u naturalment iżżomm ċerta distanza. Dak iż-żmien forsi ma kontx dejjem nifhem ċerti deċiżjonijiet jew ċerti ġesti tiegħu, illum napprezzhom ħafna iktar. Naturalment fis-seminarju kien ikun hemm sitwazzjonijiet komiċi, sitwazzjonijiet li fihom nippruvaw niżgiċċaw lir-rettur jew ma ngħidulux b'xi ħaġa b'xi bawxata li aħna nkunu għamilna. Duranton ħafna drabi b'ħafna skiet, b'ħafna imma attenzjoni, kien iħalli ċerti affarijiet għaddejjin, imma mbagħad wara konna nkunu nafu illi kien ikun induna. U naħseb illi dawn il-memorji jibqgħu ħafna stampati f'moħħi, illum inħares lejhom b'mod differenti u min kellu jgħidli li wara dak iż-żmien kelli nerġa' nispiċċa xi ftit daqshekk qrib tiegħu. Thank you. Meta tara personaġġ ngħidu żagħżugħ li jiddeskrivi li hu kien jagħmel pawxati, iżda inti kont ġieli tara għajnejk
Però ma kienu jirrealizzaw li inti tkun indunajt għaliex kont tagħmel dilazzjoni li mhux dejjem ejja ngħidu kont tippermetti li żmien jagħmel il-ħidma tiegħu. Meta tkun fil-formazzjoni jew ġifri mhux faċli għaliex inti trid minn naħa tħalli l-persuna tkun hi u minn naħa l-oħra trid tipprova tgħinha tifhem taraf x'inhu l-aħjar għalija l-futur tagħha. U naħseb dik il-linja biex taqtaħħa naħseb l-ewwel tkun ħafna flessibbli. Allura tkun jiena nħoss li tkun bniedem biex ngħidlek kważi mistrieħ il-ħin kollu, għax jekk ma tkunx mistrieħ, jekk tkun għajjien, inse tiżbalja, ġifieri tkun ħafna on the alert kontinwament, ġifieri moħħok ikun hemm. U titfittex dejjem il-ġid tal-persuni għax faċli ħafna fil-formazzjoni li tiżvoga jew ir-rabja tiegħek jew tiżvoga l-emozzjonijiet ta' dak il-ħin li jkollok jew jekk inti tkun sew tiżvoga l-kuntentizza tiegħek, imma l-formazzjoni ma taħdimx hekk. Kemm jista' jkun dejjem timmira għal x'inhu l-aħjar għall persuna li għandek quddiemek. U allura naħseb illi dan kien jidħol ftit f'din id-dimensjoni jekk ta' attenzjoni għall persuna. Plus li jiena kont nifhimhom ħafna lil dawn iż-żgħażagħ, jiġifieri immaġina dawn iż-żgħażagħ jiġifieri fl-aħjar ta' ħajjithom qegħdin fi struttura ftit jew wisq riġida bħal mhu s-seminarju, propju fil-mument fejn huma qegħdin jisplodu bl-enerġija, bil-kreattività, jiġifieri mhix faċli, mhix sitwazzjoni faċli. Plus li kull wieħed minnhom żgur li kellu dik it-tensjoni biex ngħidula hekk, jew aħjar dak l-impenn biex jaraf jiddixxerni sewwa x'irid Alla minn ħajtu, x'irid hu minn ħajtu, ma tkunx sitwazzjoni faċli, sitwazzjoni tal-formazzjoni. Eċċellenza, qabel ngħaddu għal pawża qasira ta' reklami, fost l-oħrajn semma frażi li inti tħobb tuża ħafna, inti bħala motto użajt baqa' mixi magħhom. Hemm xi silta oħra li forsi mill-Bibja l-iktar li togħġbok, l-iktar li forsi tista' tamalgama ma' żminijiet tal-lum, l-iktar li forsi tara tista' torbota wara kollox ma' ċirkostanzi li l-popolu Malti qed isib illum quddiem wiċċu? Jien naħseb li l-problema kbira ta' kull bniedem naħseb hija li jħossu fundamentalment maħbub. Jien naħseb dik hija l-problema li kull bniedem irid jaffaċċja matul ħajtu. Il-problema jgħidin nara jien li ħafna drabi aħna nitilqu bil-presuppost, il-bniedem jitlaq bil-presuppost li jrid jagħmel xi ħaġa biex ħadd ieħor iħobbu. Waqt li Ġesu jitlaq bil-maqlub. U hawnhekk il-kobor ta' Ġesu, jien hawnhekk narah Ġesu sorprendenti għall-aħħar, jiġifieri Ġesu jgħidlek isma' mhux tfittix li tkun maħbub għaliex, għax jien diġà maħbub. Allura x-xogħol tal-bniedem hu mhux li jfittex li jagħmel xi ħaġa biex ħadd ieħor iħobbu, mhux hekk. Imma x-xogħol il-kbir tal-bniedem huwa li jiskopri lilu nnifsu diġà maħbub minn Alla. U meta tagħmilha dik fiha biċċa ħelsien kbira, dik fiha liberazzjoni kbira, dik is-salvazzjoni ta' veru. Is-salvazzjoni ta' veru mhux ma tiġix wara l-mewt, imma meta inti you feel imma deeply u fundamentally already loved. U meta tħossok hekk, allura m'hemmx għalfejn ġifieri kull darba nistenna li inti żjel bija li inti tmellisli, ara x'libertà kbira il-bniedem iħoss ġa fih meta jħossu fundamentalment maħbub diġà. Aħna kull ma nagħmlu biex xi ħadd iħobbna, ġifieri kważi jien nħobb nuża l-immaġni ta' xi ħadd jiġri bil-qoffina jew bil-kopp isma' ħobbni, niġbor u xek l-imħabba. Din ir-reazzjoni naraw ukoll fis-social media pratikament. Pereżempju jiena f'dan il-mod nara ftit, din il-perspettiva naqra l-użu ta' sostanzi stupefaċenti, ta' droga, ta' xorb. Jiġifieri għalija huwa bżonn kbir spiritwali. Jiena bniedem li juża droga ngħidlu prosit kbira, mhux għax juża droga, imma għax hemm xewqa kbira ġo fih, kilba kbira ġo fih biex ikun kuntent. U miskejn il-problema tiegħu hi li qiegħed ifittixha fejn mhux se jsiba. U minflok li jħossu kuntent, dak il-ħin orajt jistordi ftit, imma mbagħad wara. Eċċellenza, se jkollu waqfikaw, però la niġu lura mill-pawża qasira tar-reklami se nitkellmu fost l-oħrajn dwar it-tema tal-imħabba u se nsaqsu l-eċċellenza
tiegħu jekk għax kellu tfajla qabel ġietu il-vokazzjoni. Jibqgħu magħna. Merħba lura għal programm Profili kif għedna qabel il-pawża ta' reklami se nsaqsu l-eċċellenza tiegħu jekk qatt kellu tfajla qabel ġietu l-vokazzjoni ta' saċerdozju. Mistoqsija interessanti di. Nista' ngħidlek illi meta kont adolescenti u żagħżugħ kien hemm simpatija lejn diversi tfajliet u anki ġifieri kuntatti ma' diversi tfajliet. Ma nistax qatt ngħid li kien hemm relazzjoni fit-tul imma ma' tfajliet. Ma kellix din speċi qisu din l-esperjenza, qisu qatt m'għamilta. Dejjem bil-ħsieb moħħi li qisu nagħmel l-għażla tas-saċerdozju. Fl-istess ħin min-naħa l-oħra però nista' ngħid li dak li jgħid Ġesu fil-Vanġelu huwa minnu fis-sens Ġesu fil-Vanġelu jgħid li jekk inti tħalli lil xi ħadd u xekk għalih u jirdoppjalek jagħtik 100, jiġifieri ma nistax ngħid li għandi 100 mara jien ta' insomma għandi iktar minn 100 mara serraħ rasek. Għax kultant imma jiena naħseb li jekk wieħed mbagħad jipprova jgħix il-ħajja tiegħu tal-vokazzjoni. Ma ngħidx li ma jkunx hemm sakrifiċċji ta' jiġifieri għax dana jiena raġel bħall-oħrajn bħal ħaddieħor hu. Allura bil-bżonnijiet tiegħi, bl-emozzjonijiet tiegħi. Imma naħseb illi meta ikun hemm relazzjonijiet sempliċi u relazzjonijiet kemm jista' jkun ċari mingħajr ambigwitajiet u maturi u naħseb anke bil-persuna ta' Ġesu fin-nofs, jiena sinċerament ma nħoss l-ebda kif naqbad ngħid mankanza nuqqas inqas minn raġel miżżewweġ jew minn fejn tidħol l-esperjenza ta' relazzjoni ma' tfajliet jew ma' nisa jew ma' aħna u xekk, jiġifieri l-aspett tas sesswalità irridu noqgħdu ħafna attenti kif ngħixuh bħala saċerdoti. Għaliex għax is-sesswalità prattikament u xekk lilna x'tamlilna isu tatina il-poter fuq persuna jew inkella tagħmilna oġġett tal-poter ta' persuna oħra. U allura meta jien qisu nippossedi persuna u xekk permezz tal-intimità sessuali jew inkun possedut minn persuna u hawnhekk qiegħda l-essenza taċ-ċelibat, jiġifieri jiena ma nibqax il-persuna mogħtija kolni kemm jien lill-Alla u xekk Alla ma jibqax l-imħabba illi jien irid nistragilja għalija kontinwament. Jiena nħobb ngħid li ċ-ċelibat huwa it-tensjoni, għax huwa tensjoni ċ-ċelibat, huwa t-tensjoni li jien bħala saċerdot u issa bħala fil-missjoni tiegħi ta' raj irrid ngħix biex inżomm dejjem lill-Alla fuq nett fil-gradwatorja tal-imħabbit tiegħi. U din hija tensjoni, hija tensjoni, però hija importanti, fundamentali. Hawn min jistaqsi jekk iċ-ċelibat hux relevanti jew le, għandu xi sir jew le, anke minħabba d-diffikultajiet li jiġru ħafna drabi aħna l-problemi tagħna saċerdoti u xek nagħmlu devjazzjonijiet kultant. Jiena nemmen li ma jsolvi xejn jekk inneħu ċ-ċelibat. Ma jsolvi xejn, anzi, nimmaġina li nħolqu iktar problemi. Eċċellenza, kif tiddeskrivi l-ġenituri tiegħek? Jiena għandi ammirazzjoni kbira lejn il-ġenituri tiegħi, ġifieri kemm lejn missieri illi l-mulej sejjaħlu issa kważi 8 snin ilu, kemm lejn ommi illi għadha li bl-omor bl-età għadha ħajja magħna hawnhekk. Missieri kien bniedem hekk għalija għallimni ħafna, bniedem intelligenti, ma studjax. Kien ħażin jaf jikteb ismu, ġifieri ma kienx, però kien bniedem intelligenti, għamel ħafna esperjenzi fil-ħajja. Bnidem kreattiv, jieħu l-inizjattiva, bnidem jirraġuna ħafna, jien niftakarni saċerdot żgħir u joħroġ wara l-qudiesa u jgħidli ton illum ma femek ħadd ta' sparajt għall-ajru, hekk kien jgħidli, ġifieri kien jgħidli l-prietka ma fema ħadd. Allura dik għalija kienet kont nistenna l-kumment ta' missieri jien li kien jgħidli jisma' illum dak li jett kien ċar. Plus, ħaġoħra, missieri kien jġib ħafna dubji fejn tidħol il-fidi.
kien jistaqsi ħafna. Niftakar l-ommi miskina tgħidu le għax qed tistaqsi għax ommi jisu iktar attent għal-reliġjon, eċetera. Imma missieri kien bidem li jiċċalenġjani. Kien jgħid li ħadd ma marru reġa' ġie u kont nieħu gosthom iċ-challenges li nħoss li bnewni bħala persuna, ġifri u mhux biss bħala saċerdot, imma fuq kollox inħoss li ġeluni nirrifletti u nistaqsi ħafna f'ħajti dejjem u ma nieħu xejn for granted. Ommi minn naħa l-oħra jolqotni s-sens ta' sakrifiċċju tagħha. Ġifieri naħseb li l-ispirtu tiegħi ta' ħanidu kif ftit spirtu ta' għotja li għandi, naħseb li tatuli xi ftit ġibtu ftit minn għandha għax hija mara li dejjem is-sagrifikat bħal ħafna ommijiet u xejn. Imma nara karatteristika qawwija ħafna fija. Ġifieri għadha sal-lum tissagrifika lilha nfisha totalment għalina u lida, ġifieri għalija u għat-tliet ħuti l-oħra. Mela, mistoqsija partikolari. Taf is-sajjar? Mhux ħafna, ma naf insajjar, mhux semmut bil-ġo, serraħ rasek. Taf tfeddi għar-rasek. Serraħ rasek illi forsi minix kapaċi nagħmel plattijiet komplikati, però ġifieri fejn jidħol pereżempju la ġejn jiena li għamilt 10 snin ġo l-Italja, insomma, ġifieri kapaċi nsajjar la ġejn belf salsa. Li mu l-iktar platt favorit tiegħek jien ngħidu hekk? Il-fenek li tagħmel ommi, l-sajjar ommi, ġifieri jiena ngħidilha ġifieri mort ma nafx kemm il-restorant, imma qatt ma doqt u qatt ma kielt issa forsi għax tal-mama, imma qatt ma kielt il-fenek tajjeb lis-sajjar ommi kważi kull nhar ta' ħadd għax taf li nħobbu. Tħobb tkanta? Waqt il-qudis kanta żgur. Ejja, minix kapaċi nkanta ma nipprova. Imma tipprova. Nipprova, minix kapaċi. Ġi waħda mill-affarijiet li ma tallimx f'ħajti u ġifieri minix xi dan tal-mużika, però inħobb nisma' l-mużika ħafna. U għandek xi band partikolari iktar li toġbok? Aktar mill-band inħobb nisma' l-mużika klassika u pereżempju nħobb il-country and western, nħobb nisma' ħafna, ġifieri inħobb is-soundtracks, ġifieri pereżempju is-soundtracks ta' Morricone pereżempju jogħġbuna ħafna, ġifieri din it-tip ta' mużika. Xi praspura li kont għamilt meta kont għadek xkejken? Praspuri diversi ħafna. Niftakar darba kont jien flimkien ma' xi tnejn oħra jew tlieta insomma, u konna wara li jisparaw il-murtali fil-festa konna morru fl-alqa biex niġbru il-mortaletti żgħar u l-bombi żgħar. Imbagħad ippruvajna nisparaw, provajna ntellhom niftakar sibna dakinhar kien hawn il-pompi tar-roti kienu tal-ħadid, mhux bħal tal-lum, il-pompa tar-rota li tonfoħ it-tajr tar-rota. U imlejna din l-imbirka ta' cover tal-pompa tar-rota tal-ħadid bil-bombi, ippruvajna nagħtuha minn taħt biex tispara biex naraw il-murtal tila, ma flok li tal-murtal infetħet il-kanna u kella xorti li ma kella xorti kbira li xi ħadd qatattu biċċa minn widintu, jiġifieri qed nidħak illum għax veru kellna xorti li ma qatlitniex it-tlieta li konna hemmhekk. Ma' min iżomm fil-futbol? Naħseb li min jafni jaf li jiena nżomm mal-Juventus. Jiġifieri minn dejjem kont nżomm mal-Juventus u nħobbu l-futbol, jiena kont nilab il-futbol meta kont żgħir. Labtu anki l-Italja, ġifieri kont nilab l-Italja sintendi fil-Mazzażagħ, eċċetera. Nħobb ħafna l-futbol, nħobb narah illum, ikolli ċans nara partita narah. Ġifieri dejjem tipprova tfittex li kollok dawk il-satej li tajt forsi nara partita futbol. Kikolli ċans l-ewwel ħaġa li nagħmel nipprova niġġogja ftit jew niġri ftit, m'għadniex daqs qabel sfortunatament. Imma talaqqas żgur issegwi r-riżultat imbagħad wara tajt kif spiċċaw il-Juventus. Il-futbol nipprova narah, ġifieri nipprova narah. Meta inti laħaqt isqof ħafna forsi żbaljaw kif kitbu kun jomok. Meta jagħmlu lakka f'tewma, tiddejja jew ma tantx taffettwak? Ma tantx taffettwani, aħna d-dar, ġifieri kollha kemm aħna tewma, imma hemm tliet modi kif jinkiteb, ġifieri jien nikbu bit-TEU kif kitibha missieri nimmaġina meta mar irreġistrani. Missieri kien jiktibha bil-Malti propju TEW u ommi uħu tiktbuha bl-H, blakka. Ġifieri tliet tipi differenti. Verżjonijiet differenti. Verżjonijiet differenti, jiena qaluli li miktuba hekk, irreġistrata hekk u bqajt niktibha hekk. L-aktar moment li sa issa ħassek emozjonat forsi, l-iktar moment partikolari li forsi jett
li l-lum tħares lura tajt l-emozjoni hemmhekk tista' tajt ħakmitni. Jien naħseb kien hemm diversi momenti qawwijin hekk f'ħajti fejn qisu kemm emozzjonijiet ta' tbatija u xekk għax dawk ikunu wkoll. Id-tbatija mod speċjali meta nara persuna tbati hekk niftakar pereżempju koppja kienu bit-tfal qudiemi u meta l-missiera ċenna biss illi kienu counseling. Namlu ftit terapi flimkien u meta l-missiera ċenna biss illi se jinfirdu, niftakar wieħed mit-tfal hekk qed narah jinbidel wiċċu bil-mod il-mod hekk u ma nafx għaliex imma jien identifikajt ħafna ruħi miegħu dat-tifel u verament isu immaġinajt għax dan ma tkunx taf x'inhu jħoss, imma immaġinajt id-batija kbira li kien qed iħoss. U hekk laqtitni ħafna din hekk naħseb bqajt inġorra ħafna u għadni nġorra sal-lum u anki inkonxjament meta nkun nitkellem mal-koppji u meta kun hemm koppja fid-diffikultà, naħseb din l-attenzjoni għat-tfal li nipprova hekk ngħinhom jibqgħu ikkonċentrati ftit fuqhom, naħseb li baqgħet effett ta' din l-esperjenza. Imbagħad esperjenzi pożittivi nirringrazzja Alla hekk kien hemm ħafna sbieħ, hekk jiena pereżempju hawnhekk esperjenza pożittiva jiena nista' ngħid li ngħixha li kont ngħixha diversi drabi fejn hawnhekk għandna diversi gruppi hawnhekk madwar l-istitut tal-familja, meta tagħmel esperjenza ta' pereżempju ta' smieħ tal-kelma ta' Alla u tinduna li hemm komunikazzjoni, tinduna li dawn iż-żgħażagħ jew il-koppji żgħar qisu daħlet fihom il-kelma, qisu tarawhom isuhom pożittivi, tarawhom li daħlet fihom isa tip ta' enerġija li mhux qed nitkellem minn tifhmunix ħażin ta' minn fantasija u mirakli, imma minn esperjenzi sempliċi ta' jisu ta' isma' daħlu mod u ħarġu mod ieħor hekk ħarġu b'dik it-tama, b'dik il-pożittività għax għamilna esperjenza ta' smieħ tal-kelma ta' veru. Jiena naħseb li dawk huma esperjenzi li jiena ma ninsihom qatt, mhux waħda u tnejn, nirringrazzja ħafna lil Alla tagħhom. Inħoss li din il-missjoni jew din is-sejħa naħseb li tpoġġik iktar f'kuntatt mad-tbatija tan-nies, mad-tbatija ta' sħabi ta' ħawti saċerdoti, hekk li nixtieq insellem u nixtieq hekk verament insostnihom u nissapportjahom u ngħidilhom li għalija huma importanti. Kif ukoll il-batija ta' the average man in this ta' kulħadd tal-bnedmin kollha. Tipprova tgħin kif tista'. Eċċellenza li mu l-ewwel qaddis li jiġi f'moħħok meta inti titlob ejja ngħidulek meta tkun darek mal-ħajt u ddur għat-talb hemm xi qaddis partikolari li tajt. Eżempju għal min jitlef l-affarijiet ħafna drabi jdur lejn Sant'Antni. Forsi kif naqbad tgħid jiena immur mill-ewwel fuq ras il-għajn, jiġifieri jiena indur mill-ewwel fuq il-mulej, jiġifieri, però mbagħad qaddisejn oħrajn li għalihuma importanti ukoll biex nitlobhom, però mhux tant biex nitlobhom, imma importanti għax għalija jfissru ħafna, pereżempju fejn fi pereżempju għalija Sant'Anton li nġor ismu jien Sant'Anton Nabbati, għalija bniedem li jgħix il-parti kbira ta' ħajtu f'kuntatt miegħu innifsu, f'kuntatt mal-oħrajn fid-deżert, jiġifieri il-kapaċità li jkun liberu li jgħix anki mingħajr b'affarijiet sempliċi mingħajr ħafna hija kapaċità kbira, hija libertà kbira, jiġifieri li inti tkun kapaċi tgħix fejn fi mingħajr mobile. Jiena ma nafx nix kapaċi ngħix mingħajr mobile. Llum il-ġurnata saret sfida żgur. Imma x'libertà jew mingħajr computer, x'libertà. M'hemmx għalfejn naqa' fil-paniku jekk jitħassar lill-mobile, libertà kbira Eċċellenza l-aħħar ftit domandi ġieli biddilt xi qari waqt xi quddiesa dak it-tip. Iwa ta' nbidlu. Ġieli biddilt fejn fin pereżempju ma nindunax naqleb żewġ paġni u qari ta' għada flok tal-lum. U n-nies jixbdulek l-attenzjoni jew ġieli jixbduli wkoll, ġieli jixbduli. U ġieli tibqa' għaddejja. Eżatt, jisu ma ġarax. Akkanit tal-festin naħseb żgur mhux forsi. Hemm xi marċ partikolari li meta tisimgħu tajt da vera joġobni. Akkanit tal-festi nistgħu ngħidu, però akkanit ta' tip ta' festi fis-sens inħobbhom il-festi biex ma niġix mifhum ħażin.
Però jiena li l-festa ta' veru i dak li inti tesperjenzja minn ġewwa, li tħoss minn ġewwa. Mhux dak li barra jġelek tħoss. Allora l-festa ta' veru hija l-paċi tal-qalb li jkollok ġo fik, jiġifieri. Imbagħad ħalli tagħmel festa barra fuq dik li għandek fik. Imma jekk jien ġo fiha imtaqqali jew jekk jien ġo fiha ħafna egoizmu, ħafna ħafna ħsibijiet iżjina, ħafna kompetizzjoni, rivalità ejra, għalxejn nixrob il-birra u għalxejn immur naqbes fil-marċ u għalxejn ndur qudiem l-istatu u nċaf xpila u dak il-ħin nittieħed ftit mill-emozzjoni tal-mument għax nerġa' niġi wiċċ imbiċċ ma dak li kelli qabel. Però hemm xi marċ partikolari li forsi Minix kapaċi ngħidlek jiġifieri minix kapaċi ngħidlek hekk innu marċ li hu l-iktar nisqar miegħek li ma nifhimx, jiġifieri ma nifhimx. Nieħu gost nismagħha l-banda ma nifhimx, jiġifieri żgur li ħafna minn dawk li jisimgħu ngħidu kemm ignorant l-isqof, ngħidulhom iwa f'din ħaġa veru ignorant. L-aħħar domanda. Fost l-oħrajn f'dawn iż-żminijiet il-Knisja tiġi kritikata b'ħafna metodi. Jgħidu l-Knisja jeħtieġ li jkollha riformi, int fost l-oħrajn tkellimt ħafna drabi dwar forsi x'riformi jistgħu jsiru fil-Knisja biex wara kollox il-Knisja tersaq iktar viċin il-komunità. Nixtieq tikkonkludi b'kummenti għal din il-mistoqsija ta' x'jeħtieġ isir bħala riformi jeħtieġ li jsiru biex il-Knisja tersaq viċin il-komunità Maltija Bawċija. Jien naħseb illi l-Knisja billi magħmula mill-bnedmin, il-Knisja jirigal tal-idon ta' Alla imma moti li l-bnedmin, ġifri fija l-element divin, imma il-pakket u kollu kemmu uman u għallura difettus u dajjef, mux hekk. Allura dejjem se tibqa' suġġett tal-kritika l-Knisja, dejjem se jibqgħu jikkritikawha u jagħmlu sew, ġifri jagħmlu sew jikkritikaw il-Knisja. Aħna m'għandniex nibżgħu mill-kritika, jien hekk ngħid, meta l-kritika hi veri ġusta, allura isservi għalija biex nipprova nagħmel mixja ta' konverżjoni. Meta l-kritika mhix ġusta, m'għandix għalfejn ninkwieta, però f'din id-dinja li l-immaġni l-iktar ħaġa importanti u xekk. Allura qisu aħna wkoll nittieħdu minn din il-mentalità tal-apparenza, allura jekk xi ħadd tikkritikani mhux veru, ma ġara xejn, so what? Ma ġara xejn. Ġifieri jien ma nħossix daqshekk ixju kbira din Jekk il-kritika tkun ġusta, allura jien irid noqgħod attent biex nitgħallem. Ġifieri l-Knisja għandha ħafna x'titgħallem mid-dinja, mhux id-dinja biss titgħallem il-Knisja, imma u xekk, ġifieri l-Knisja qiegħda fid-dinja u naħseb nitgħallmu minn xulxejn. Jiena jekk ikolli ngħid isu xi ħaġa li naħseb dak li dejjem jgħid il-Papa u l-Papa, ġifieri dan il-proċess tal-aħħar snin hekk minnu ftit mitra tal-Knisja jaf x'qed ngħid. Imma jisu mill-Papa Ġwanni 23 law, Papa Pawlu VI, Ġwanni Pawlu l-ewwel, Ġwanni Pawlu t-tieni, mbagħad Papa Benedittu 16. Jiġifieri li l-Knisja tipprova issir kull ma jmur, tippurifika dejjem iktar ruħha u ssir kull ma jmur Knisja tan-nies, Knisja man-nies, Knisja inqas klerikali, jew biex nuża kelma forsi li tiftijem iktar, Knisja li aktar milli jisu tagħmel enfasi fuq il-poter, tagħmel iktar enfasi fuq is-sempliċità, fuq il-qadi, fuq li tkun man-nies, fuq li toħloq relazzjonijiet sempliċi mal-oħrajn. Jien naħseb li Papa Franġisku fuq din għandu ħafna xi jallimna. U sintendi hija challenge għalija, hija challenge għal kulħadd nimmaġina din, però jiena nemmen ħaġa waħda biss, li l-bniedem tal-lum għandu bżonn ta' Kristu, għandu bżonn ta' Alla. Forsi ma jafx, rridu nedukawlu d-domanda, forsi jfittex lil Alla fejna fil-li jisifer ma nafx kemm darba fis-sena. Forsi jfittex lil Alla il-paċi, il-ferħ tiegħu li fejna li jiddamdam fil-weekend bix-xorb jew mod ieħor. Forsi jfittex lil Alla billi jħossu tant attraenti li jħoss li kull mara mġenna għalih. Jew dawn huma kollha kemm huma ix-xewqat li hemm fil-qalb tal-bniedem illi jgħajtu kollha kemm huma ħaġa waħda. Jien nixtieq nkun kuntent, nixtieq nkun ferħan. Fi kliem ieħor jien nixtieq li lil dan Alla li huwa l-paċi, l-verità, l-kuntentizza b'xi mod jiena nipprova nduq ftit, nipprova nifhem ftit minnu. U jiena naħseb li hawnhekk għandna fejn naħdmu ħafna. Ġifieri ma nħossx li d-dinja qed titbiet minn Alla u qed titbiet, no, mhux hekk. Il-bniedem jibqa' l-istess kif kien dejjem u
Ġifieri, il-problema hi kemm se ngħinuh, kemm aħna kapaċi ngħinuh il-bniedem ifittex il-paċi fejn verament jista' jsibha. Grazzi ħafna Monsinjur Anton Tewma, grazzi tal-ħin tiegħek, grazzi tal-qajtna sfortunatament il-ħin skadina dan il-programm Profili jerġa' ikun magħkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin il-lejla tajba u bqgħu segwu l-programmi kollha fuq dan l-istazzjon Net Television. Inti biex iżomma mar wara r-reklami dejjem, raġel ħażin.